Ħalli li daħal biex jisraq ir-residenza tal-Awċi Pascalino Ċefaj magħruf sew mal-pulizija spiċċa ħareġ b'xejn u biġrieħi ser jifwiċċu wara ġlieda li kellhom iż-żewġ tirġiel. Ċefaj allegatament weġġa serjament lil Viktor Markovic, Serb ta' 39 sena li prova jidħol fid-dar tiegħu fiż-Żebbu Ċawdex. Intqal kif Markovic spiċċa biġrieħi serji wara li Ċefaj gidimlu parti minn wiċċu. Iż-żewġ tirġiel tresqu l-qorti separatament. Markovic qed jiġi mixli wkoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-bejl brabta ma' każ ta' serqa oħra li kien allegatament wettaq fin-Naxxar. Ċefaj riċentament ukoll ġie mixli li kkawża ġrieħi fuq is-sieħba tiegħu wara li allegatament ikkawżala biża' fost l-oħrajn. Id-difiża qalet li dan il-każ kien wieħed ta' difiża personali hekk kif Ċefaj kien rieqed fil-ħin li Markovic daħal fir-residenza tiegħu. Minkejja l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni, Ċefaj ingħata l-ħelsien mill-arrest b'depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro. Markovic ukoll ingħata l-ħelsien mill-arrest b'depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 14,000 euro. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest lir-raġel li kien vjolenti mal-pulizija wara li ġie arrestat minħabba pussess tal-kannabis u l-kokaina u brabta maksur tal-bejl. Benjamin Sanogo ta' 31 sena mill-Mali tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Joseph Gatt nhar il-Ħamis. Ingħad kif hu nstab fil-pussess ta' aktar minn 16 gramma kokaina u mal-5 grammi kannabis f'ċirkostanzi li jindikaw li s-sustanzi ma kinux għall-użu personali u ġie mixli wkoll li jeddet u weġġa uffiċjal tal-pulizija. Intqal kif ir-raġel kien waqaf jiffirma l-bejl fuq każ separat. Meta l-pulizija marret biex tarrestah u prova jaħrab u der jipprova jarmi borża bid-droga u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih filwaqt li ma saritx talba għal ħelsien mill-arrest. Raġel ta' 62 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti beka fil-qorti wara li ammetta l-akkużi ta' fastidju sesswali fuq kollega mara illi taħdem miegħu. Intqal li r-rapport sar minħabba ċertu kliem u atteġġjament li uża r-raġel fil-konfront tal-mara li hi issithom bħala fastidju. Fil-qorti kien hemm preżenti wkoll martu u bintu. Id-difiża qalet li hu qatt ma ċċappas mal-ġustizzja li kkopera u li ammetta fi stadju bikri. Id-difiża u l-prosekuzzjoni qablu li probation tkun pjena adegwata. Ir-raġel ġie sospiż ukoll mill-impjieg tiegħu. Ramirez Vella ta' 24 sena minn Ħaltarxin ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li għen li l-ħabib tiegħu li kienet jiġi aggredit mill-ġar tiegħu. L-inċident seħħ nhar it-tnejn meta allegatament seħħ argument bejn il-ħabib tal-akkużat u l-ġar tiegħu. Intqal kif waqt dan l-argument il-ħabib tal-imputat għala daqqa ta' pala bir-riżultat li ta' daqqa ta' pon lura. Id-difiża qalet li l-imputat rid biss jaqbes għall-ħabib tiegħu waqt li l-prosekuzzjoni tenniet li siebu seta' għamel rapport mal-pulizija. Vella wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Fosthom li kkawża ġrieħi gravi li ġar arma mingħajr liċenzja u li kiser il-kundizzjonijiet tal-bejl. Intqal ukoll kif minkejja li Vella kien magħruf mal-pulizija fil-passat dan l-aħħar kien għamel progress. Wara li nstemaw is-sottomissjonijiet fil-qorti, il-Maġistrat Joseph Gatt taħ il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 2,000 euro u jrid ukoll jiffirma l-ktib tal-bejl, jidħol id-dar fil-ħinijiet imposti fuqu u ma jersaqx lejn il-fgura fejn seħħ l-inċident. Dan fil-waqt li Vella ma jistax jikkuntattja lill-vittma.